Nenu the Artisan Baker. At BT Commercial, comfort begins with precision. Featuring the power and technology of Cree and the refined excellence of Daikin. BT Commercial. Everything you need, all under one roof. Hey, sweetie. I'm going for a swim. Okay. Go on, wave to your dad. Dad! Dad! F'inqas minn minuta tista' titbiegħed mix-xagħol. Aktar milli xtaqt. Inqas minn hekk biex tejjer. Biżżejjed biex titlef il-kontroll. Wara dan kollu, ma jibqalek xejn. Oqgħod attent. Żball jiswik ħajja. Lesti għal ikla mimlija drama, daħ u kompetizzjoni? Iċ-ċikkulata! Abditli! Min se jsajjar? Min ser jerbaħ dawk l-€1,000? Ejdirniex tinkwetax. Come dine with me Malta. Kalma ta' Jien li għandi ngħidulek, niġi u ngħidulek f'wiċċek. Il-lejla fid-9:15 fil-għaxija fuq TVN. Taqna. Meta wieħed jgħaddi mix-xatt tal-balluta, ma jistax ma jinnutax il-binja majestuża imsejħa Balluta Buildings. Missieru kien negozjant u importatur tal-kafe u ta' diversi prodotti oħra li kienu jgħodu strada Sant'Ursola ġewwa l-Belt. Goldwyn Galizja kien it-tifel tal-arkitett Emanuele Luigi Galizja. L-ewwel darba l-użu ta' dak li jgħidulu ċ-ċimentu armato bit-Taljan jew l-użu ta' reinforced concrete. L-aħħar dibattitu politiku fuq TVM. Ian Borch u Jonathan Attard mill-Partit Laburista. Darin Karabot u Konrad Borchmanche mill-Partit Nazzjonalista. Inħarsu lura lejn il-kampanja elettorali u nħarsu lejn affarijiet l-iktar li spikkaw. Flimkien miegħi, Xavier Balzan, dejjem fuq Extra. Sinjuri, nsemmilkom nagħtikom is-serata tajba llum l-aħħar programm qabel l-elezzjoni ġenerali kif għada il-famuża Silent Day. Naddejjin xahar sħiħ bi programmi bi debates differenti fuq suġġetti differenti u llum
mhux binqas. Għall-aħħar darba ħanaddi l-linja lil Xavier Balzan sabiex jatina ir-reżumé tal-ġurnata. Fidejk, Xavier. Grazzi Glenn, grazzi Paula, din diġà neħħejt l-ingravata għax wara xahar issa fl-aħħar tinħoss isħana. Imma tista' tgħid li wasalna fl-aħħar tal-kampanja, il-lejla ovvjament se jkun hemm iż-żewġ mass meetings tradizzjonali li ma nkunux nistgħu nirrapportaw. Ma llum ovvjament ikun hemm l-online u nkunu nafu l-affarijiet li nkunu ntqalu. Ma nistennewx xi affarijiet kbar, iżda ovvjament ikun hemm dik l-aħħar tista' tgħid sforz għall-entużjażmu tal-partitari rispettivi. Il-Partit Soċjalista fil-Luxol, il-Partit Laburista fuq il-Fosos. U hemmhekk ukoll hemm se jkun hemm il-preżenza ta' mużiċisti, DJs li jiena assolutament ma nifhem xejn fihom u li ċertament l-iskop aħħari tagħhom apparti naħseb ġiew mhux ħażin il-partiti li jattiraw iż-żgħażagħ. Iżda ejja mmorru lura ftit il-bieraħ naraw x'qalu il-mexxejja politiċi. Matul dil-kampanja mass rallies fil-għaxija, mass meeting xi kultant u hemmhekk ikun hemm qabel ma ħarġu l-manifesti u l-programm elettorali kien hemm qisu daqsxejn ta' teasers se jkun hemm fil-proposti. Imma issa riċiklaġġ tal-proposti u mbagħad battibekki jew battuti lil xulxin. Il-Prim Ministru kien Għawdex u Għawdex qal Għawdex l-aħjar partit biex imexxi l-Għawdex il-Partit Laburista. U prova jxejjen kull attentat li qed jingħad li l-Għawdex jista' jerġa' jsir Fortizza Blu. Semma ovvjament li għal Għawdex hemm l-100 proposta mill-Partit Laburista għal Għawdex ovvjament iffukar huwa fuq it-tkabbir ekonomiku. Fin-naxxar Alex Borch l-ewwel ħaġa li qabad magħha kien il-fatt li l-NSO kienu iddeċidew biex ma jippubblikawx jiġifieri għada ċifri marbutin mad-dejn u ma' affarijiet oħra marbutin mal-finanzi. Deċiżjoni li sa ċertu punt għajmet ovvjament opportunità l-Partit Soċjalista biex ovvjament ikabbar id-dubji dwar iċ-ċifri finanzjarji u kif ukoll dwar il-valur reali tad-dejn. Suġġett li ovvjament kien dominanti f'dawn l-4 ġimgħat li smajna. U mbagħad ovvjament kien hemm referenza wkoll għal-local plans u l-weda ta' Alex Borch li l-inċineratur fin-naxxar ma jsirx. Għamilna kemm jista' jkun analiżi ta' dak li ġara fl-aħħar 4 ġimgħat. Kellna tsunami, jekk mhux tsunami, viċin tsunami ta' proposti li ħafna drabi it-telespettaturi naħseb ma setawx ikunu jafu mill-imma partit xi kultant ġejjin. Xi kultant kien hemm ukoll proposti li kienu simili ħafna lil xulxin. Kellna wkoll kritika għal ċerti proposti ġej miż-żewġ partiti ewlenin dwar il-costings. Kien hemm ukoll momenti fejn fil-costings kien hemm żbalji jew kien hemm ripetizzjoni ta' numri żbaljati, kien hemm dat tip ta' trikki battuti bejn iż-żewġ naħat. Kien hemm ukoll momenti fejn xi kultant naħseb u bir-raġun in-nies bdew jistaqsu fil-kuntest da kollu. Għandna għalfejn ikollna daqshekk proposti li jħallu tant ħanejdu hekk rigal fiskali f'dejn in-nies u naħseb dak is-sentiment ma kienx wieħed jew waħda iżda kien hemm ħafna. Matul dawn l-4 ġimgħat ukoll kellna l-famużi sondaġġi. 3 sondaġġi prinċipalment ta' Vincent Marmara, tal-Malta Today u ta' Times of Malta. Daw kollha indikaw jew uraw ċertu trends. Iżda bħalma nafu is-sondaġġi jibqgħu sondaġġi u mhux l-ewwel darba li s-sondaġġi ma jġibuhiex żewġ. Iżda hemm indikazzjoni. Jekk jaqblu f'xi ħaġa, is-sondaġġi jaqblu fuq xi ħaġa partikolari dwar l-undecided vote. In-nies li qed jgħidu jiena jew ma nafx, jew ma nafx se nagħmel, jew għaddi mhux deċiż. U naħseb hemmhekk hemm dik il-kaxxa magħluqa li tista' b'xi mod ieħor tħalli xi sorpriża. Jista' jkun li ma jkollna xejn sorpriża u dak li qed naraw fis-sondaġġi jiġi rifless nhar il-Ħadd għal ħabta ta' 11 bejn 11 u nofsinhar fejn konna indikazzjoni ta' min rebaħ l-elezzjoni. Dawn l-4 ġimgħat ukoll kienu dominati minn diskussjoni pjuttost kajmana. Ma kienx hemm
għal-inqas mill-esperjenza tiegħi u mis-snin ta' qabel ma kienx hemm dik it-tensjoni esaġerata, laqas kien hemm dak il tista' tgħid kritika tossika li tweġġa' n-nies. Kien hemm mumenti fejn kien hemm ċertu battibekki, imma naħseb li il-biċċa kbira minn dawk in-nies li pparteċipaw fid-diskussjoni irrispettaw lil xulxin. U kien hemm ovvjament stil ġdid ta' kampanjar li kienet pjuttost kajmana, pjuttost il-kelma adukata forsi mhix l-aħjar kelma, imma kienet waħda li ma kienx esaġerata. Minnaw inħalli fidej il-kollegi tiegħi Glenn u Paula flimkien mal-mistiedna tagħhom fejn ovvjament se nħarsu lejn l-aħħar tista' tgħid osservazzjonijiet tal-kampanja. Grazzi ħafna lilek Xavier anka tal-analiżi tiegħek ta' kuljum. Glenn, kif inti ma semmejtekx l-ewwel. M'għandekx għażla. Għax tant kont irrankata biex ngħidu hija wasalna fl-aħħar programm. Kella jrid, mhux ħażin grazzi. Inti kollu sew. Jiena ninsab tajba u nispera li l-mistiedna tagħna wkoll jinsabu tajbin, fatt nieħu l-opportunità u nilqa' lil Clyde Pulli, grazzi tal-inqatt magħna, Chris Cilia, Malcolm Mifsud, Silvio De Bono, grazzi kollha tal-inqattu magħna, Sinjuri. Illum forsi l-iktar programm fejn nistgħu nagħmlu reżume u biex naraw dak kollu li ġara kena l-aħħar dibattitu il-bieraħ bejn iż-żewġ mexxejja. Xtaqt li qabel niftaħ id-diskussjoni għandna ftit siltiet mid-dibattitu tal-bieraħ u xtaqt li nisimgħu silta minnhom minn dak illi qal Robert Abela fid-dibattitu nsegwu. Aħna semmejna ħafna proposti, però huma kollha proposti illi madwarhom hemm marbut għan fejn qegħdin illum, fejn konna u fejn irridu naslu. Kollha proposti parti minn pjan biex intellaw il-kwalità tal-ħajja għal-livell li jmiss, l-ekonomija għal-livell li jmiss, in-negozji għal-livell li jmiss, l-għajxin tal-familji tagħna għal-livell li jmiss. U għalhekk li kull proposta hija costed u kif l-implementazzjoni tagħha ħadd tidħol ġol well-being index, ġol 10 dimensjonijiet tal-well-being index biex sal-aħħar tal-leġislatura intejbu il-kwalità tal-ħajja tagħkom b'25% għalhekk anke l-manifest għandu 25 mira li mbagħad jaqdu mal-miri aktar wiesa tal-Viżjoni Malta 2050 sal-2035 intermedjarment imbagħad sal-2050. Kruċjali li żbalji bħal mamlet l-oppożizzjoni aħna qatt ma minnihom. U ma minnihom x'iktar biktar fl-iktar momenti kritiċi. Immaġinak tagħmilhom bħalissa waqt illi għandek il-kriżi l-gwerra ġol Golf Arbi illi reġet eskalat. Dawn huma l-għażliet illi jridu jsiru nhar is-Sibt illi ġej. Clyde, ħanibda bik. Robert Abela ċenna diversi drabi fid-dibattiti u f'kull attività illi kellu dwar żbalji illi ġew innotati min-naħa tal-Partit Nazzjonalista. Tant illi mbagħad il-Partit Nazzjonalista ritalja u qal isma' il-Partit Laburista qed ikun negattiv iżejjed. Taħseb illi il-karta ta' għandkom wisq żbalji intużat kif suppost iżejjed jew dawn huma affarijiet li jiġru fil-kampanja? L-ewwel qed naħseb li hija naturali f'kampanji elettorali wieħed jipprova taqqab it-top fl-argumenti tal-avversarju tiegħu biex naħseb saret tkun elezzjoni u xejn ġdid allura f'dak is-sens f'din l-elezzjoni. F'din l-elezzjoni, speċjalment għall-Partit Laburista, kienet importanti għal fatt li kien qed jibbaża il-kampanja tiegħu fuq kredibilità. Ġifieri il-messaġġ tal-Labor kieku kellek tiġbru kien qed jgħid isma' inti minn issa l-qudiem min tħossok komdu li jista' jieħdok għal pass li jmiss, għal iktar titib, ġifieri ovvjament. Bil-kontra wkoll ġie qala. U jekk ikun hemm xi forma ta' kriżi wara, min tħossok komdu li se jkun dak il-par idejn sodi. Kif kien jintuża qabel anki fi żmien Gonzi u l-PN. Allura, it was all about assurances f'dan is-sens. Ġifieri l-ewwel konna qed nisimgħu fuq il-tsunami għalinna salvu balzan ta' proposti. U vera tsunami kien hemm. Jiena jekk tiftakru fl-ewwel ġurnata kontattat jiena naħseb illi kieku tawna il-programm elettorali qabel u konna nsaqsu n-nies u ngħidulhom lim taħseb li huwa tal-PN jew tal-PL. Taw min? Taw min. Ma kienu stgħidulna ta' minnu għax ma kienx hemm xi battalja ideoloġika. Kien jiffoka ħafna fuq it-tkabbir ekonomiku. Allura l-anti irrendejta sa f'kustjoni ta' management ekonomiku f'xi ħin tibda tippersonalizza. F'xi ħin tippersonalizza f'sens mhux fil-lat il-ħażin tali
issib id-difetti fl-argument mhux fil-persuna, isma' jien nista' inwaslek iktar, jien naf iktar xi jiena ngħid. Allura f'dak is-sens dawk l-argumenti kienu argumenti biż-żewġ naħat kollha kemm huma leġittimi. Il-verità li l-kampanja kienet pjuttost smooth. Jekk tajt li b'ċertu mod kajman, naħseb dil-ġimgħa kien hemm iktar temperatura ta' entużjażmu, b'mod ġenerali kienet clean li battuti ħadd istennihom dejjem. L-ekonomija ħadet is-sopravvent, l-ideoloġija ġiet sidelined li f'dak il-mument tal-ixju ta' moskeja u identità u f'kemm illi ngħidlek qed neqgħu la rasa u twarbet, jiġifieri ma xi diskussjoni kbira fuqha. U allura baqgħet il-kwestjoni ta' fiduċja. Qatt ukoll għadni bl-istess feeling li ħatkun deċiża fuq feeling l-elezzjoni. Illi din l-elezzjoni finalment in-nies se jkollha dik il-ħanġ se tibbaża ruħha iktar fuq it-trust. Jien kemm nafda, jien x'fiduċja għandi f'din il-persuna, f'dawn il-persuni. Allura naħseb li l-feeling hawnhekk naħseb li huwa ħafna iktar importanti għal-rebħa jew telfa ta' din l-elezzjoni mill-proposti infushom. Li ovvjament ittaqab toqgħod fl-argumenti ta' ħaddieħor tkompli żid dak il-feeling illi inti tista' tkun aħjar jew aħjar. Silvio, x'taħseb dwar l-analiżi li jagħmel Clyde? Naħseb illi jagħmel analiżi tajba ħafna. Ma naħseb l-ewwel ħaġa din kienet elezzjoni, kampanja l-elezzjoni ġenerali pjuttost kajmana. Ġifieri min għandu ftit età u xarabjat bħali niftakru elezzjonijiet ferm ħafna iżjed mis-silta u mid-ġilda u mtaqlin u personalizzati u issues u qrati. Naħseb dik kienet elezzjoni relattivament clean ħafna u naħseb iridu ngħidu proset iż-żewġ naħat, iż-żewġ partiti l-kbar li mexxew din it-tip ta' kampanja u naħseb li kważi qed tixed ukoll dak li jrid il-poplu ta' kif tkun kampanja elettorali. Jiġifieri naħseb dak huwa qatt pożittiv għax ħafna drabi meta nkunu qegħdin nanalizzaw nitkellmu ħafna fuq l-aspett negattiv. Allura xtaqt nibda fuq dan l-aspett pożittiv li jkollok battuta lejn xulxin Alla ħares le għax inkella verament tkun monotona. Imma naħseb il-battuti kienu rispettabbli ukoll. Il-fatt li din l-elezzjoni kienet maġuna fuq is-sens ta' kompetenza tal-żewġ partiti u mill-iżjed naħsbu li huwa kompetenti u kredibbli li jew ikompli jmexxi l-pajjiż jew inkella li jieħu it-tmun tal-pajjiż fideh. Naħseb l-eruq tagħha spiċċaw hemmhekk. Għaliex kien hemm żmien meta qisu dik il-ġimgħa ġimagħtejn fejn ħarġet xita ta' proposti. F'diskussjoni oħra li kont qajjimt ukoll il-punt illi kultant ma jintarfux b'mod ġeneriku, allura il-punt kredibbli fl-aħħar baqa' imma kieku l-affarijiet huma kif huma. Inti lil min ħatafda biex imexxi lil pajjiż fil-ħabis li ġejjin. Il-partit li mexxik tul dawn it-13 sena u li jagħmel track record ekonomiku għaliex l-ekonomija telat fis-sopravvent ta' din il-kampanja, jew inkella xi ħadd li għadek ma tafux tinsix illi f'din l-elezzjoni ħajvotaw nies illi kważi laqas jiftakru ma jiftakrux il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Min illum għandu 16 sena u ħajvota kellu 3 snin meta kien hemm il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. U allura naħseb jiena minn barra din kienet kampanja elettorali kwieta imma s-social media xi darba tkun interessanti li nanalizzaw ir-rol li kellha s-social media f'din il-kampanja elettorali partikolari. Naħseb kien hemm 3 affarijiet ewlenin f'din il-kampanja. Number 1, il-rol ta' social media ħad dimensjoni partikolari ħafna. Number 2, li rajna għad kbir ta' nisa li kontestaw mal-partiti politiċi. Ġifiri, jekk mhux sejjer żball li korreġuni jekk jien żbaljat. Il-Partit Laburista għandu xi 40% tal-kandidati li huma nisa u ma nafx kemm għandu l-Partit Nazzjonalista imma għandu ammont sostanzjali wkoll ma niftakarix blamment imma ħafna iżjed mis-soltu naħseb dak huwa it-tieni. Naqsu hekk x'dik kien programm fuq naqsu l-ammont ta' nisa li kandidaw ruhom. Okej. Imma x'still ġifieri meta toħodhom b'mod kollettiv naħseb hemm iżjed u t-tielet punt li naħseb jiena laqatni huwa li din l-elezzjoni din il-kampanja iktar milli qed kienet missilta fuq proposti, għalkemm il-proposti huma tajbin huma importanti wieħed jista' jidħol fil-mertu jekk kienux ftit jekk kienux ħafna, però kienet missilta fuq issue ta' kredibilità u kompetenza. Naħseb din hija l-ewwel darba li elezzjoni ġiet missilta fuq tema partikolari bħal din. Chris, għaliex
isa il-kritika tal-Partit Laburista hi li l-PN m'għandux kredibilità fejn tidħol il-maneġġjar ekonomiku. Jien naħseb illi il-kritika hija taqta' miż-żewġ naħat illi m'għandux kredibilità il-Partit Nazzjonalista u li għandu kredibilità il-Partit Laburista. Ma ninsewx illi meta il-Partit Laburista ħal-Gvern fl-2013 minn hemm sal-lum kien hawn tkabbir ekonomiku mingħajr preċedenti. Ġifieri kellna ekonomija li qed tiġġenera 8 biljuni dak iż-żmien illum għandek ekonomija li tiġġenera 25 biljun, ġifieri iżjed minn 3 darbiet iktar in such a short, relatively short span of time. Naturalment, dak it-tkabbir ekonomiku mbagħad fisser ħafna għajnuniet u benefiċċji u illi ingħataw liż-żgħażagħ lill-familji, lin-negozji, lill-pensjonanti inkluż fi żmien meta ġie it-test of fire li kienet il-pandemija tal-COVID fejn hemmhekk jiena nħoss li nista' ngħid illi minnu dak it-test il-Gvern Laburista għadda with flying colors. Ġifieri kellna Sem il-pandemija rġajt, sem il-pandemija. Milix xi snin twal, però il-kredibilità inti tittestja wkoll. Kemm fi żmien meta il-baħar huwa smooth. Imma tittestja iktar meta l-baħar huwa mqalleb, ġifieri il-baħri fil-maltemp tkun taf x'baħri hu u naħseb illi f'dak il-maltemp il-Gvern Laburista u l-Partit Laburista fil-Gvern wera illi kien kapaċi illi jmexxi il-pajjiż b'mod illi appena għaddit il-pandemija minħabba li rnexxielu bil-miżuri li miżuri li kienu bbażati prinċipalment fuq il-fatt li wera fiduċja fil-poplu Malti, il-motor ekonomiku ma ntefaqat u allura illum qegħdin f'sitwazzjoni fej għandna din l-ekonomija li komplet tikber. Ġifieri l-istatistiċi juru, per eżempju, illi s-sena li għaddiet kellna tkabbir ekonomiku ta' 4% meta ikkumparat mal-average Ewropew, jiġri fost il-membri kollha tal-Unjoni Ewropea li kien ta' 0.9%, jiġri 0.9 ma' 4%. Fl-ewwel tliet xhur ta' dis-sena wkoll 3.9%. Għandek fl-ewwel tliet xhur ta' dis-sena, jiġri l-ewwel first quarter tkabbir ekonomiku ta' 3.9% komparat ma' 0.8% average Ewropew. Iġu dawn huma riżultati. Illi riżultati li ma jiġux bix xejn jiġu bil-ħidma tal-Gvern. Mill-banda l-oħra għandek il-Partit Nazzjonalista illi naħseb illi fuq il-finanzi u fuq l-ekonomija l-inqas illi jista' jitkellem għaliex ikolli ngħidha mhux biex inkun partiġan imma lanqas il-finanzi tiegħu stess ma irnexxielu ipoġġi in order, ġifieri huwa fatt magħruf id-dejn li hemm fil-Partit Nazzjonalista u allura il-test illi dak li jkun li ħajmur jiddeċiedu li forsi jkun indeċiż jgħid imma jiena il-finanzi ta' pajjiżi ħanafdhom f'idejn min laqqas il-finanzi tiegħu ma kien kapaċi jimmaniġja jew ħanafdhom f'idej partit illi rnexxielu ikabbar l-ekonomija b'dan il-mod u li huwa iggrazzjat ukoll wieħed irid jgħidha wkoll at the end of the day għandek partit u għandek partit, però il-partiti mbagħad u l-gvern imexxuhom in-nies, jiġifieri inti għandek xi ħadd bħal-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana naħseb illi ħadd ma jista' jiddubita il-kompetenza tiegħu, allura d-domanda tqum imma jiena lil dan ir-raġel illi irnexxielu jagħmel dan ix-xogħol kollu u jmexxi l-pajjiż b'dan il-mod u jara kif ikabbar l-ekonomija u anke jqassam dak il-ġid. Jiena ħanitilfu minn fuq it-tmun tal-finanzi tal-partit biex nagħmel qabża elib into the unknown u ma naf se jiġi warajh. Naħseb dik hija d-domanda l-kbira li tistaqsi. Id-domanda li qed jagħmel Chris hija pertinenti biżejjed biex dak li jkun jasal jivvota naħu mhux oħra. Pajjiż għandu numru ta' statistiċi. Jiġifieri inti tista' tara ħafna modelli, ħafna statistics l-ewwel. Huwa ovvju li l-Partit Laburista qed mod konvenjenti jażel u li ma statistiċi għandu jażel. Mela, jgħid l-ekonomija m'hawnx qatt. Imma m'hawnx qatt imma għandna 100,000 persuna fil-riskju tal-faqar. Dak ukoll
huwa il-statistika li hija importanti wkoll. Jiġifieri għandek numru ta' nies li qed jaħdmu u mhux qed jilaħqu mal-ħajja. Dik hija statistika wkoll. Il-kwistjoni tad-dejn, id-dejn nazzjonali, huma jgħidu li huwa sostenibbli. Okej, nistgħu ngħidu sostenibbli, imma iddoppja wkoll. Jiġifieri jekk iddoppja jew tripla l-ekonomija, iddoppjat ukoll id-dejn. Jiġifieri meta ngħidu kredibilità. Biex niċċaraw semmija Savior u naħseb ma nafx l-aħħar updates. Id-dejn mill-lider l-European Central Bank ħarġet update illi kellha żball meta pubblikat il-bieraħ id-dejn nazzjonali li pubblikat bi żball illi telab biljun, għadu li telab 12 biljun, meta f'verità f'Marzu kien 11 biljun, ġifri dik hija pubblikata. Imma peress semmi. Savior ma sejtu xorta hija għolja u għolja. Imma il-kwistjoni kollha hija li hemm din in-narrattiva li kulħadd f'Malta huwa sinjur żgħir. Meta il-fatt mhuwiex hekk. U wieħed jista' jara biss fuq istatistika, jew jinżel fit-toroq, jikellem in-nies u jara jekk mhux verament. U din l-ekonomija wkoll li hija mibnija fuq il-konsum għax ġibna xeba niesa u Malta u ovvjament kulħadd l-ekonomija hija bbażata fuq prinċipalment fuq hemmhekk. Qed toħloq il-problemi. U il-manifest tal-Partit Laburista mhux qed jindirizza dawn il-problemi. Jiġifieri il-overpopulation. Mela, il-Partit Laburista jista' jgħidilna 5 snin oħra jekk il-popolazzjoni ta' Malta ħatibqa' l-istess, ħatinżel jew qed titlaq. Ma nsiba mkien. Jiġifieri il-overpopulation, jekk il-popolazzjoni ħatibqa' kif inhi jew tiżdied, hemm xi pjan biex aħna nilħqu ma' dik il-popolazzjoni, jiġifieri il-toroq tagħna ħad jibqgħu l-istess, okej, il-Partit Laburista huwa kontra li jkun hemm metro. Imma hemm xi soluzzjoni fuq dawn l-affarijiet apparti li jagħtu il-flus biex inti tkabbar il-karozza tiegħek. Jiġifieri hemm sitwazzjonijiet fejn il-Partit Laburista fl-opinjoni tiegħi qed jaddas rasu fir-ramel u qed jinjora totalment u qed jispinja li huwa kapaċi. Meta il-Partit Laburista kien il-Partit Laburista fil-gvern li għamel il-ftehim ma' Stewart. Nistgħu ngħidu li huwa suċċess ta' Stewart, nistgħu ngħidu li ma sarx żbalji meta toqqa' tazza fuqek. Dan ma kienx żball, dan kien qatta posta. Dan kien qatta posta kontratti li kienu indirizzati biex in-nies jaqalgħu il-flus minna. Jiġifieri let's not overuse competency u credibilità. U mbagħad fil-kampanja elettorali Silvio il-social media u naqbel, jiġifieri qatt irid ikun hemm studju fuq social media għax ħadet Klajdu jien meta konna ħerġin għall-elezzjoni dejjem niġġieldu biex inkunu fuq il-television. Illum m'hemm bżonn il-kandidati jistgħu jkunu fuq il-social media u m'għandhom bżonn jkunu fuq il-television. Niġġieldu mhux fl-imkieta. Il-kwistjoni. Imma kien hemm ukoll misinformazzjoni, jiġifieri kien hemm misinformazzjoni fuq ċertu affarijiet. Nista' ngħid pereżempju kif il-metro kien tajjeb meta ipproponija il-Partit Laburista u llum mhux tajjeb. Il-4-day week. Il-4-day week għax tkellem fuq Alex Borch xurilu ma kienx tajba, illum Alla jbierek il-Prim Ministru jgħid iva 4-day week, anzi qed nagħmluha llum il-ġurnata. Il-kanser, il-mediċini tal-kanser. Jiġifieri kien hemm problemi legali, f'daqqa waħda il-problemi legali spiċċaw. Jiġifieri is-social media ispinja ħafna minn dawn l-affarijiet. Misconceptions, per eżempju, li il-Partit Laburista jgħid is-super bonus ta' 1,000 euro u mbagħad jimmaċċja u jgħid il-Partit Nazzjonalista ħajjati 1,200 lil-nies meta fil-fatt huwa tax credit jew tax reduction, jiġifieri hija differenti. It's a little bit fine fis-sens li taħt il-proposta tal-Partit Laburista inti l-ewwel trid toħroġhom u meta jiffettillek il-gvern jagħtihom lok lura, taħt il-Partit Nazzjonalista
dak il-tax credit inti ma tħallas mill-ewwel u għal kulħadd. Il-tax credits huma għal kulħadd. Qabel twieġbu u tiddibattu bejnietkom għandna kumment ta' Alex Borg għal il-bieraħ fil-attività politika tal-Partit Nazzjonalista. Naraw flimkien. U għanbaqa mistoqsijiet li għadhom ma nirrispondihomx. Nerġa' ngħidlek, il-kontrabandist, lest li tgħidilna minnu il-kontrabandist li tqajt miegħu jiena għamilt affidavit. Baqalek opportunità tagħlaq u tgħidilhom minnu l-kontrabandist. Ir-rakkomandazzjoni ta' Jean Paul Sofija, lest li twettaqhom għandek opportunità. Ir-rakkomandazzjonijiet ta' Defni, Karwana Galizja, lest li timplementhom. Il-wediet li għatlek li għadek ma wettaqx, jekk titnaddilek il-lista kif għandi hawnhekk. Lest illi differenza illi għandhom il-poplu Malti għawċu qudiemhom, għandek gvern li lu 13 sena hemmhekk, kellu ċans iwettaq dak li tiwiet illum, kellu sena qudiemu jekk verament irid jagħmel dak illi qed iwiet seta' jagħmel sena oħra u jimplementhom. Kellu budget ieħor Novembru li ġej illi kieku rid iwettaq dak il-wediet, jien wettaqhom fil-budget li jmiss. Għalhekk hemm baħar jaqsam bejn il-kliem u l-fatti għaliex fl-aħħar mill-aħħar int kellek ħafna ċans biex twettaq dak illi qed wiet. U għalhekk dik hija differenza bejn Labour illi huwa mwaħħal fil-passat u Partit Nazzjonalista li ħares il-futur, li nħarsu il-qudiem biex nagħtu nifs ġdid lill-poplu Malti u għawċi. Il-komment kien propju fid-dibattitu organizzat mill-Broadcasting Authority iktar milli kien f'event tal-Partit Nazzjonalista, imma is-sugu qiegħed hemmhekk ukoll. Silvio, kif twieġeb għalli qal Alex Borg hemmhekk u għal kritika għatħassib għall-isfidi li semma Melki? Jiena indubjament tara f'kull dibattitu il-mexxejja tal-partiti jipprovaw isibu biex jattakaw il-xulxin u naħseb illi m'iniex seqjat hawnhekk biex nipprova nirrispondi dak il qal Alex Borg. Però li nixtieq niġbed silta minn dak il qal il-ħabib tiegħi Malcolm dwar in-narrattiva illi għamel biex kważi jipprova iwieġeb għal dak li qal Chris qabel. Jiena nifhem illi esponenti fil-Partit Nazzjonalista jew inkella il-Partit Nazzjonalista stess ikun interessat illi jeqpa' inigges b'ċertu affarijiet illi lil mill-verità jew mhix verità, però għalihom huma il-kavallo di battalja. L-argument kollu però laqas il-Partit Nazzjonalista stess f'din il-kampanja elettorali ma għamel użu minn din l-istrateġija. Għaliex? Għaliex tul din il-kampanja kollha u naħseb taqblu miegħi fuq da, il-Partit Nazzjonalista għażel li juża kampanja kompletament differenti. Għajdina ħareġ mill-ispunt ta' pożittività Polek niftakar ben tajjeb. Għaliex il-Partit Nazzjonalista stess ħass illi f'din il-kampanja elettorali, kull rispett għal dak li qed tajt Malcolm, f'din il-kampanja elettorali kien importanti u neċessarju li jkun pożittiv jew ipoġġi lilu nnifsu b'mod pożittiv. Nistgħu nikkritikaw dejjem, nistgħu ma naqblux dejjem. Però kien hemm attentat tajjeb ħafna. U naħseb meta ngħid tajjeb ħafna huwa kreditu wkoll għal min mexxih dan l-attentat. Illi jkun hemm sens ta' pożittività anke fil-mod ta' kif il-Partit Nazzjonalista wassal il-messaġġ. Forsi ma kontx sa ngħidha di imma kważi għandi ngħidha. Illi kważi kien hemm attentat biex jiġi kkupjat il-kampanja elettorali li kien għamel il-Partit Nazzjonalista b'Joseph Muscat fl-2013. Sa wieħed jista' ma jaqbilx miegħi di, imma kien hemm attentat. Anka bil-mod ta' kif kien hemm il-mod ta' kif twassal il-messaġġ, il-mod ta' kif impreżentajna lil nfusna. Dak iż-żmien Joseph Muscat kien ferm iżgħar u kien frisk. Alex Borg hawnhekk huwa żgħir huwa frisk. Jiġifieri hemmhekk dal-attentat sar. U allura milli mifdaqa waħda kien hemm qabel tħabbret il-data tal-elezzjoni, ġifieri qabel bdiet il-kampanja, kien hemm ċertu kritika b'ċertu stil u b'ċertu ton mill-Partit Nazzjonalista. Ma s-suffara dik il-tonalità inbidlet kollha. U allura x'tonalità kien hemm fiha din il-kampanja? Illi aħna nistgħu nkunu aħjar mill-Partit Nazzjonalista, mela il Partit Laburista kien tajjeb fl-aspett ekonomiku, aħna nistgħu nkunu aħjar. Dak il qal il-kollega tiegħi Chris forsi hawnhekk huwa differenti, huwa differenti minn dak li kien qed jgħid Malcolm, illi it-track record tal-Partit Laburista fl-ekonomija imma huwa tajjeb wisq biex jiġi xi ħadd u jmerieħ. Huwa diffiċli wisq biex jiġi xi ħadd u jmerieħ, tanto ke illi
biex il-Partit Nazzjonalista mbagħad għamel il-proposti li għamel f'din il-kampanja u anke ku jitla fil-gvern jekk il-Partit Nazzjonalista jitla fil-gvern wara nhar is-Sebt, jista' jagħmelhom biss għaliex hemm ekonomija li qed trendi. Mela iż-żewġ argumenti ma jirreġux. U allura wieħed jista' jistaqsi. Iridu niddeċiedu f'liema direzzjoni ħammorru, ħanqapaw nikkritikaw li ħażin u allura kollox ħażin u nerġgħu nsemmu d-dejn, ma nistgħux inkunu kredibbli meta f'daqqa waħda qed insemmu d-dejn u f'daqqa waħda qed nagħmlu l-proposti, għax hekk qed insemmu d-dejn m'għandniex biex nagħmlu l-proposti, mela għandna biex nagħmlu l-proposti m'għandniex id-dejn. Imma rridu niddeċiedu. Huwa ħsieb li tista' ma taqbilx ma jimpurtax, huwa ħsieb li qed inwassal. Hija ma jistgħux jaqgħu mis-siġar għaliex inti biex timplementa kull proposta li saret ġejja minn fejn ġejja, ħalli ma noqgħodx ngħid li din hija l-proposta tal-Partit Laburista jew il-Partit Nazzjonalista jew tal-Ajkla, ħalli nkun qiegħed inkun ċar. Imma biex twettaq kull proposta trid tiġġenera fl-ekonomija flus. U l-flus ma jiġux iġġenerati billi tipprova toħloq xi forma ta' austerità. Jiġifieri anke l-lingwaġġ li użajna l-ħafna snin fuq il-ħaddiema barranin u jisdaħloqna biss ekonomija ta' konsum mhux il-każ. Il-ħaddiema barranin edinaw għax hawn ix-xogħol qegħdi taħseb li jkun hawn xi ħadd illi jmur ġo pajjiż biex joqgħod jara x-xemx u s-siġar. Immur ġo pajjiż għaliex ikun hemm ix-xogħol. Joseph Muscat. Joseph Muscat qal. Basta għax għaddejlek jien Malcolm. Le, imma Joseph Muscat qed jgħid. Għaldinaw biex jisolvu l-problema tal-pensjonijiet. Le, you are taking it out of context. No, out of context. Malcolm, bir-rispett kollu, you are taking it out of context. Ħanajduni qaf. Il-ħaddiema barranin. Ma mmerux, ir-realtà. Dan li qed ngħid il-misinformation. Tantu importanti hija li hemm statistika li tajt isma' il-pajjiż. Għaxina minni ma kunx fl-awla tal-qorti bħalek. Fl-awla tal-qorti. Mela, jiena nagħlaq dabda l-argument. Il-Partit Nazzjonalista ressa il-proposti tiegħu, il-Partit Laburista ressa il-proposti tiegħu. L-argumentu nalaqbde li jagħmel Malcolm fuq il-popolazzjoni, fuq iż-żieda fuq il-popolazzjoni, u issa l-argument li qed jagħmel lil barranin qed iħallsu l-pensjonijiet, aħna nafu kif il-kontribuzzjonijiet soċjali jitħallsu f'dal pajjiż. U l-metodoloġija li tintuża biex titħallas il-kontribuzzjoni soċjali li jien qed inħallas l-anzjani li hemm illum u għadha pitada tfal tiegħi ħajħallsu għall-pensjoni tiegħi. Jiġifieri nafu bin-noqqas ta' twelid li kellna f'dal pajjiż li ma bdietx il-bieraħ jew il-bieraħ l-ula. Jekk aħna nħallsu ftit li d-demografija ta' dal-pajjiż, id-demografija ilha tonqos f'dal pajjiż. Snin. L-argument u li l-popolazzjoni ma ġietx għaliex ma kien hawn xejn, il-popolazzjoni żdiedet u ġew il-barranin, għax kien hawn ix-xogħol. Issa jekk ma nammettux di u ma nifhmux di, allura naħseb jiena nkunu qegħdin nixħdu issa huwa magħrufu. Klajt, popolazzjoni, barranin, ekonomija, pensjonijiet, sostenibilità? L-għunet, hija biex ngħidlek f'dak is-sens sitwazzjoni iktar diffiċli għax ovvjament dak li jkun sar diffiċli biex taslu wara. Ġifieri llum hemm sitwazzjoni fejn ċertu affarijiet huma irreversibbli. Lanqas definitely in the short and medium term. Anki d-dibattitu li tisiraw jien fl-opinjoni tiegħi again dak li għad fil-bidu. Ġifieri meta inti qed toħda fuq economic management u performance li hija pjuttost tajba. Tkun qed tissagrifika issues oħrajn illi naħseb li kieku f'konti tihom kubrita kienu jieħdu n-nar. U allura għalhekk għad-dinija hija kampanja li ħanalqu l-lejla illi ġiet kombattuta fuq economic management. Fuq ħafna proposti simili. Se jitkellmu tnejn fuq track record. Wieħed jista' jitkellem fuq track record immedjat, għaliex ovvjament kien hemm wettaq u hemm element ta' riżultati, u jista' jitkellem fuq strutturi li ħana jitkellem fuqhom li kienu illi introduċa jien naf l-Unjoni Ewropea s-suq ħieles dal-affarijiet kollha.
Imma ovvjament ma tantx ġew użati hawnhekk. Xi ħaġa oħra però lilin għax din hija nifhem li hija diskussjoni importanti, xi ħaġa li forsi kultant mhux qed nifhmu anki se nerġa' lura nabbina ftit ma' dak li qatt inti fuq il-kwestjoni ta' social media, mhux għal social media per se. Imma aħna qegħdin nagħmlu biex ngħidlek politics in an anti-political age. Jiġifieri dan di mhix era politika kif nifhmu aħna. Kif niftakru aħna. Spiċċat dik, hija era postmoderna. U s-social media f'dak kuntest allura tidħol ftit għax kien hemm sens qawwi fl-opinjoni tiegħi ta' teatriċità. F'dak il-li sar, ġifieri anki s-social media kif intużat, ta' acting. Jien għaddi nħabbat il-home visits kull kombinazzjoni għaddi il-podcaster, għarax jataw, għadħabbat il-bibinda. Jew l-ħorti kol pastizzi, għarax kombinazzjoni, da' jataw. Jew nkella tafżal kullħat li isma' jien issa ħanaħu break, dak ma jimportax, ħanaħu break il-bot, imma xorta li nkun viċin, il-qarani, l-inkotru tiegħi għadu għaw. Mbagħad ovvjament id-dinja kif qed ngħixu jien nikkonsmaw ngħid jien għall-ħajja bħala spettaklu, mhux kwistjoni biss minn ħajġib laqwa DJ, tipo ma l-ispettaklu anki tal-mass meeting. Ġifieri jiena għalhekk nerġa' ngħid, it will go beyond l-argumenti razzjonali u ekonomiċi li nistgħu nagħmlu għaw, imma se tmur fuq il-kwestjoni ta' din il-persuna jew dan il-grupp ta' persuni x'feeling tani. Dana jista' jagħmilha jew ma jistax jagħmel. Issa ovvjament il-passat u l-passat immedjat se jkun parti minn dak il-feeling, għax inti dak il-feeling kunx bartu għadu minnu. Mhux hekk għaddejt minnu, ġvil-esperjenza jien f'dak il-mument. Imma mhix bil-forsa tkun mossa ekonomika, ġvil jekk inti kont għaddej minn m'għandix feeling ħaġa nissimplifika u ġrawda u x'politiċi jagħmluhom. U f'daqqa waħda jċempillek it-tali wejdu isma' inti kollox sew jiena nista' ngħid f'xi ħaġa. That's part of the feeling illi jiena nistantik biex inti timxi l-qudiem, jiġifieri nisimgħu diskors bħal jien se nimxi din il-mixja miegħek. Dika naħseb li se jkollhom effett kbir. U f'dal tsunami ħanerġa' ta' proposti li kulħadd jibda jikkonfondi kif u x'fatta u x'jista' jiġri naħseb li huwa dak l-elementi li se jerġa' jkun jekk tajt li l-iktar importanti fid-deċiżjoni illi n-nies se jkunu qed jieħdu il-sib li ġej. Għaliex jekk ikun hemm rabja, tista' mhux tagħmilhom affarijiet. Ġifieri il-proġetti kollha sbieħ u kollha jisbew, però mhux neċessarjament jistgħu voti. Ġifieri rajnija fil-passat, ġifieri meta tgħidli fil-2013, ġifieri li minn kollox, kien hemm skola ġdida kull sena, sports complexes kullhom kien, l-ekonomija kienet it-tieni waħda li kibret wara l-Ġermanja fl-Unjoni Ewropea, ġifieri kien hemm dan kollu. Imma kien hemm feeling ieħor f'dak il-moment. U allura anki din l-ekonomija ġrajt importanti għax hija parti mill-feeling, imma it is not only that. Jien m'iniex ta' dik l-iskola ta' it is the economy stupid. It is not only. It is part of it, imma not only. Naddu għal silt oħra mid-dibattitu tal-bira din id-darba min-naħa ta' Roberta Bela nsegwu. In-nifs ġdid tal-Partit Nazzjonalista xi jfisser xita ta' żbalji, inkonsistenzi u kontradizzjonijiet bejnietom infushom stess. Għadu kif semma għalaq bil-mediċini tal-kanċer. Diġà nagħtuhom kollha. L-aqwa forum ta' trattament tal-onkoloġija fis-samok qegħdin nagħtu l-aqwa kura anke wkoll b'sinerġija ma' sptarijiet barranin. Għadu kif qal l-ikbar kontradizzjoni issa. Semma illi se jagħtu tax cut u enfasizza kemm fl-introduzzjoni u kemm issa lil ħaddiema Awċinu Maltin. Il-manifest tagħkom ma jgħidx hekk. Il-manifest tagħkom jgħid illi dik it-tax cut dak l-1200 euro mill-inqas fis-sena malli ħaddiem barrani jirfes ġewwa pajjiżna jibda joħodhom ukoll. U għalhekk l-inkonsistenza saħansitra bejn dak li għadu kif qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista u l-manifest elettorali fih innifsu. Il-pompa tal-petrol ma semmijiex illum, ħansemmija jien l-ewwel qal illi l-pompa tal-petrol f'nofs il-baħar naturalment. L-ewwel ħaddaħħar 450 miljun, u mbagħad 350 miljun tiftaħ il-manifest elettorali u tara illi fl-ewwel 5 snin f'leġislatura sħiħa zero se tkun qiegħda tagħti lill-ekonomija tagħna. U dan huwa l-proġett, is-super project tal-manifest illi se jiffinanzja suppost il-bqija tal-miżuri. L-ekonomija l-ġdida li qal li se joħloq fl-ispazju. L-ewwel qalu 100 miljun ħaddaħħal f'5 snin, 20 miljun euro fis-sena, fil-manifest mbagħad issib
500 miljun euro fis-sena. Diskrepanza ta' 480 miljun euro fis-sena. Ftit ukoll. Malkim, rajt naqsbilla. Jena għajt għal-Malkim Għal-Chris biex naqbel Immaġinaw debate ta' elezzjoni. Kif tista' taqbel? Darba li ma. Imma ħana jilek, għax dan għandu l-konfidenza ma daw it-tnej sewa, għax jarom ta' Eżatt. Jena ma nafhom żgħar. Wieġeb fuq li smajna u dak li għal-Malkim, bat Malkim wieġeb għalik li għad. Proposti tal-Partit Nazzjonalista li huma miżawda inkonsistenzi u kontradizzjonijiet. Nibdew l-ewwel waħda. Qed jgħidu fuq id-dejn nazzjonali. Għax 11 miljun huma ħafna, eċetera, eċetera. Imma id-dejn nazzjonali hija biss waħda mill-figuri. Inti tittara il-figura tad-deficit dik il-figura l-importanti mhux kemm hu d-dejn imma kemm hu d-deficit. Id-deficit nazzjonali huwa 2.2%. L-average Ewropew huwa 3.3%. Issa l-Unjoni Ewropea tgħidlek importanti ma tersax li 3% ma taqbiżhomx. Jiġifieri Malta it-threshold. Jiġifieri Malta għandha deficit ta' 2.2%. Mela ejja nfissru naqra lin-nies xi ngħidu biha di. Mela, x'l-aħjar inti illi jkollok 10 euro dejn però b'10 euro ġid? Jew li jkollok 100 euro dejn, ġi iktar dejn, però għandek b'1000 euro ġid. U dik hija id-deficit, jiġi jista' jkolli iżjed dejn, però għandi iżjed ġid. Mela allura l-importanti il-figura tad-deficit u jekk hemm dad-dejn kollu. Allura kemm hu kredibbli l-Partit Nazzjonalista li b'dan id-dejn kollu irid jagħmel bonanza ta' dal-infiq kollu kieku l-ekonomija mhux b'saħħitha biex se jqassam daw l-affarijiet kollha li ilu jgħid fil-manifest kull proposta ta' miljuni u biljuni kbar. Mela, number one. Number two, rikeb fuq da sentiment tal-overpopulation. Mela, ħass illi għaw ċertu sentiment illi n-nies jgħidu iva u barrani. U rikeb fuqu. Pero fil-verità, di l-overpopulation. Kif sa jagħmel il-Partit Nazzjonalista biex irażżana? Mela, qed jgħid illi ħajati inċentiv illi kull min jaħdem irrispettivament min jekkux Malti, Ewropew, jew daw il-barranex meta nirreferu għal barranin illi qed nirreferu għalihom li jisu del-overpopulation qed nitkellmu fuq that third country nationals, jiġifieri Indjani, Pakistani. Li mhux Ewropej. Li mhux Ewropej. Mela, iva, ekku, ma m'hemmx tispjega, il-Partit Nazzjonalista qal, li mhux sew, mhux l-oraklu. Issa nispjega. Qed jgħid mhux sew illi dawn ħalluhom barra, mela allura qed jagħti inċentiv. Fil-waqt li l-Partit Laburista qed jgħid is-super bonus biex tkun intitolat għalih titkun ilek jekk inti barrani taħdem hawn Malta u allura hemm argument validu għalfej u allura tikkontribwixxi għall-ekonomija Maltija li mbagħad qed ittik dak il-bonus għal 5 snin, il-Partit Nazzjonalista qed jgħid le da joħduh mill-ewwel. Jiġifieri qed tagħtihom inċentiv li mill-ewwel ġurnata li rifsu l-Arta u Malta sa jibdew jibbenefikaw minn dal-inċentiv. Oltre minn da, qed ngħid tisma' fl-ewwel 5 snin qegħdin jgħidu ħanibni dil-metro. U ma ninsewx li dil-metro li qed jgħidu ħad tiswa 1.4 billion tiswa ħafna iktar minn hekk u se nispjega għalfejn. Kieku kellek tagħmilha, id-deficit mhux 2.2 jibqa' kif illum, jiġi ma' 8% d-deficit jisploduh id-deficit tal-pajjiż. Min ħad ibnija dil-metro? Min ħad ibnija? Mhux bil-ħaddiema barranin, fl-istess żmien qed jgħidu ħajibnu 4 sparijiet ukoll. B'min ħad ibdihom dawk l-isparijiet? Mhux bil-ħaddiema barranin, b'min ħad immenjhom dawk l-isparijiet? Mhux bil-ħaddiema barranin, mela fil-waqt li qegħdin jgħidu qegħdin jirkbu fuq da sentiment populist fuq l-overpopulation. Fil-verità, il-miżuri li qegħdin iħabbru kieku kellhom jitwettqu, il-overpopulation mhux trażżana imma tisplodija. Il-metro qed jgħid jien f'5 snin nibni metro ta' 11.5 kilometers. Issa, kull min għandu daqsxejn merħ f'moħħu jaf illi inti biex tagħmel proġett bħal da, l-ewwel nett għandek
tlet fażijiet illi għadek qasbis baqqun bidejk, mela, tittapplika għal permess. Includes Environment Impact Assessment, etc. Tittapplika għal permess, proċess illi bil-blappelli li jista' jkun hemm, etc. jista' jieħu snin. Trid tipprepara it-tender documents biex inti tagħmel dan toħroġ it-tenders, varji tenders mhux wieħed, għax tibnija il-metro, trid tabbelija, ġifieri tagħmel is-sistemi eċċetera. Trid tixtri trejn, jistgħu jkun hemm mappa. L-ewwel 3 snin tkodik qasbej u minn fejn sa tgħaddi dil-metro, minn fejn sa tgħaddi, jiġifieri ħafkun proprjetà tan-nies tittespropja wkoll. Sax tgħidlu jien ħanaqbad u ngħaddi minn ġo tiegħek ara. Ħanħaffa ħanqaddi minn ġo tiegħek u barra bid-dar. Mela allura, issa Londra illi ilhom jibnu metros 200 sena, mhux għamlu metro mill-ġdid ta' kif qed jipproponi il-Partit Nazzjonalista ta' 11.5 km f'5 snin, għamlu biss extension ta' Northern Line. 2 stops, mhux late stops li qed jgħid il-Partit Nazzjonalista u tafu kemm damu jibnuha. Damu kważi 7 snin. 6 snin fuqhom, kważi 7 snin, però oħroġ il-ħaġeb qed jgħid da li ħajgħamilha f'5 snin meta għandha tul ta' iktar minn 3 darbiet. Waħda 3.2 km damu 6 snin u da oħroġ il-ħaġeb 11.5 km. Ħajdum biss 5 snin, inkluż sentejn 3 il-burokrazija li semmejna fil-bidu. Iġbir da huwa kollu pie in the sky, smajnijom kif smajna tiegħek Malcolm, dejjem tgħid l-istess ħaġa fuq id-dejn u mhux id-dejn u kieku l-ekonomija mhix l-ekonomija illi għandna, għaż biss joħolmu illi jsiru dal-proposti illi għamiltu. Imma din hija ir-realtà. U ma tistax Merija. U barra minn l-aħħar ħaġa. Tieni ċans immerija. Ejwa, x'x problema, mhux problema. Barra minn hekk, metro biex tkun sostenibbli u di jgħidilek kull ekonomista ta' m'hemmx għalfejn tkun xi ġenju. It is all based on numbers. Iġifieri kemm għandek commuters jagħmlu użu kuljum minn dik il-metro. Mela qegħdin ngħidu ħanagħmlu dil-metro. ħatiswa qed jgħid 1.4 billion mu vera xejn għax dik l-extension tan Northern Line ġo Londra swiet 1.3 billion euro li ġew 1.1 sterling. Jiġifieri l-istess mela 3.2 ġo Londra għamlu 3.2 b'1.3 billion imma daw 11.5 kważi 4 darbit iktar ħatiswihom kważi l-istess. U barra minn hekk, jekk m'għandekx il-computers li qegħdin jużaw il-metro, kif sa tkun sostenibbli? Mela ħankeċċu l-barranin. Ħajkoll inqas nies jużaw il-metro u ħadkun sostenibbli dil-metro. Dan huwa l-pie in the sky tal-Partit Nazzjonalista. Pie in the sky, Melk. Ammeri, Iva, jiġifieri. Per eżempju, il-kwistjoni tal-tax reductions, il-Partit Nazzjonalista jgħid isma' mela ħanatu tax reduction ta' 1,200 euro u l-inkwiet kbir tal-Prim Ministru, li għadna kemm smajna Prim Ministru, u ta' Chris Siller, li dawn ħajibbenefikaw il-barranin. Nafu, Chris, li illum il-ġurnata saġġejn deħlin f'Ġunju meta aħna nippreżentaw il-tax return tagħna, hemm lista twila ta' tax reductions. U kull min jimla il-tax return illum il-ġurnata, Maltin u barranin, jibbenefikaw minn dawn il-tax reductions. Jiġifieri f'daqqa waħda ngħidu fuq għandu x'jaqsam, mela ħanati eżempju. Għax naf li qed iddejja li ismani. Mela qed ngħidu għalu Gaza il-Partit Nazzjonalista ħajati tax reduction. Illum il-ġurnata, il-baranin, għat-tax reductions li hemm illum il-ġurnata. Ħannati eżempju. Impjegati ħalla tax reduction għal min tisegwi, jibla tax reduction. Ħannati eżempju. Min jieħu tax reduction? Self-employed? Kulħadd. Mela, ħannati eżempju. Mela, jekk għaw il-Maltin u l-baranin li jibatu it-tfal tagħhom
xi spots, għanati eżempju, hemm lista ta' tax reductions, mela, hemm jibatu it-tfal tagħhom għal xi spot. Clyde ovvjament jaf iktar fid-dettal u jħallsu għal dan is-spot. Issa, dan hemm tax reduction għalihom. Illum dawn il-familji barranin TCNs, Ewropej, Maltin li jimlow il-formula ix-xahar id-dieħel issa f'Ġunju nagħmlu dawn ikun hemm booklet fejn jgħidulek eżattament x'inhu ma tax reduction. U kulħadd kemm hawn barranin li jagħmlu min jimla min huwa jimla it-tax return jibbenefika minn dawn it-tax reductions. Jiġifieri il-Partit Nazzjonalista b'din il-proposta mhux se jibiddel assolutament xejn. Mela, aħna qed ngħidu. Sa jagħmel iktar elettanti biex iddaw. Issa wieġbu Silvio. Jien qed ngħid illum il-ġurnata it-tax reductions li jeżistu jibbenefikaw kull min jagħmel tax return. Inkluż il-barranin. Fuq tal-metro. Fuq tal-metro, trid ikollok viżjoni fil-ħajja. Jiġifieri illum il-ġurnata parti mill-frustrazzjonijiet li hemm, jiġifieri Clyde also, it's not only the economy, it's not only jekk jien waħħal fit-traffiku, mela nwaħħal biex immur ix-xogħol. Nwaħħal jekk jiena alla ħarsqat jiġifieri jiġi li xi ħaġa u rrid nitlaq malaj mix-xogħol inwaħħal. Jiġifieri minn jien nadarhom dawn tat-taxis, tad-delivery li huma waħlin il-ħin kollu. Trid toffrilhom viżjoni u tajt isma' jien ħan nipprova li intaffi din il-problema. Din hija problema. Il-Partit Laburista fil-gvern, kull ħaġa, kull proġett li jista' jkollok 1000 skuża biex ma tagħmilix. Imma jekk għandek viżjoni tajt isma' jien irrid nagħmilha din, l-aħħar mill-aħħar iva problemi. Ma xejn fuq trasport? Iġi trasport b'xejn. L-uniku pajjiż fl-Ewropa li għandu trasport b'xejn. U trasport tat-tfal tal-iskola b'xejn. Ma xejn. Malta differenti. Skont Chris, it-traffiku jgħaddi żbrix, jien skont jiena. Però laqqas bil-metro ma jgħaddi żbrix. Waħli. Il-Partit Nazzjonalista. X'inhu jgħid? Mela, tista' ssib. Skuża biex ma tagħmilx. Skuża, u tkun all right, jiena provajt, għamilt l-istudji, istudji jgħidu eżattament dak li jgħidu l-Partit Nazzjonalista, imma m'iniex se nagħmilha. At the end of the day, għandek partit li għall-inqas qed jgħid, isma' jien għandi viżjoni biex Malta tkun iktar moderna milli tkun parti mill-Ewropa anki fil-qasam ta' trasport. Se jkun hemm diffikultajiet, da żgur se jkun hemm diffikultajiet. Se jkun hemm problemi, da żgur se jkun hemm problemi. Imma se għandek partit li llum il-ġurnata qed jgħid, isma' għandna problema, ħan indirizzawha. U bil-għodla jindirizzaha jkollha deficit għal 8%. Dik l-uniku partit. L-uniku partit li qed jgħid. Inti kunna taħet, kunna taħax bihom daw Isma'. Ta' min jitkellem b'mod Sorry. Silvio Clyde issa, ejja. Bil-rispett kollu, jiġifieri li tajt hekk. U bil-kontra tajt li il-barranin huma biss ħajbenefikaw mill-1,200. Ma min għallek li huma biss? Imma jinek li huma biss. Għax ġejjin Malta. Ġejjin Malta. Minħabba il-prova xiddawar l-argument. Jina qed. Let's show our age. Għal-maturity. Ejja nkunu maturi u ngħidu n-nies li qed jarawna li mhumiex fil-meetings li qegħdin id-dar li ma mhumiex. Ħamorru għal l-aħħar kumment Alex Borch u wara iwieġbu Silvio Clyde. Alex Borch. Għandna wkoll żewġ affarijiet propju li ħarġu anke miċ-Chamber of SMEs dawn huma l-iktar affarijiet li jdejqu lin-negozji ġo pajjiżna. L-ewwel qabel kollox hija propju employee shortage u t-tieni ħaġa hija unfair competition li qed joħloq ovvjament il-gvern. Apparti hekk, ovvjament, xin nitkellmu fuq ekonomija rridu nsemmu il-fallimenti finanzjarji li għamlu ma taw dal-aħħar 13 sena. L-400 miljun li taw il-Vital Stewards u pajjiżna ma ħalebda xejn minna din ħaġa. Il-360 miljun euro garanzija bankarja li taw l-Electrogas.
però l-negozji f'pajjiżna u l-familji Maltin u ċin għamlu żewġ tisjuf bla dawl. Is-sigurtà tal-provvista għandna l-Ministru tal-Enerġija illi fawissu jalqilha il-kuntratt tal-gass u għadna sal-lum flami. Ma nafux ser jiġri. Taw insomma 300,000 biex bnew l-open space ġewwa Taqali, magħmul miżrar. Dik hija l-kredibilità fl-ambjent. Weduna 700 miljun f'open spaces. Fuq il-billboards kienu fuq il-billboards baqgħu. L-4 miljun director li taw il-laruq. Issa għadna ma rajna l-ebda ħaġa fuq dil-kwistjoni. Apparti hekk, nixtieq nuri din li wkoll hija inkwetanti. Propju x'qalu n-negozji fiċ-Chamber of SMEs Survey riċenti illi l-maġġor parti bejn 60 u 70% tan-negozji tal-SMEs jgħidu illi l-ekonomija ta' pajjiżna miexja fid-direzzjoni l-ħażina. Dan mhux qed ngħidu jien ta' dan is-survey li għamlu Chamber of SMEs. Mela. Silvio. Iva, Silvio. Għax Silvio, u Clyde għaxej kwieti fis-sens. Xej doza ta' kalmezza. Le, aktar mill kalmezza li ovvjament jiena. Jiena ġili rajtu mhux kalmu kol. Meta nkun qed nargumenta ma nkunx kalmu kol, imma għad-diċenza qed nipprova żomm kemm jista' jkun kalma. Nifhem u napprezza l-kollegi li jafu ħafna l-xulxin u allura nifhem li hemm ukoll konfidenza u li qed noħdu pjaċir nisimgħuhom. U forsi l-istilu kun ftit differenti wkoll. Jiena nixtieq illi mullura mid-domanda li tlaqna għaliex inkella ħanqbgħu nduru mal-istess 4 punti. Wara li għamilna xahar kampanja elettorali. Il-poplu hemm barra li qiegħed isegwi, li qiegħed jisma' u li jixtieq li forsi ngħinuh li analizza dak kollu li ntqalu li ma ntqalx. X'ġara. Għaliex naħseb għalhekk qegħdin hawnhekk aktar milli nkella noqogħdu niddiskutu l-proposti. Li huma tajbin, li huma ħażina u nistgħu ma naqblux fuqhom ukoll. Imma naħseb il-poplu li hemm barra li jista' jkollu forsi 3 raġunijiet għalfejn iħoss li m'għandux għalfejn imur jivvota. Żgur li għandu 1000 raġuni oħra għalfejn għandu jmur jivvota. U li naħseb li analiżi ta' programm bħal dan da twassalna biex il-poplu hemm barra jifhem. Illi għandek żewġ partiti kbar mingħajr ma nkun insolenti, jew inkella niskredita l-partiti l-oħrajn ukoll. Għaliex naħseb ukoll jekk inti trid nkun oġġettiv din il-kampanja l-partiti żgħar xprunaw ċertu idejat u importanti wkoll li dan nibdew nifhmuhom. Imma l-poplu x'għandu hemm barra llum li jifhem x'din il-kampanja elettorali x'sarfet. Illi għandek żewġ partiti kbar. Għandek forza politika li ilha fil-gvern 13-il sena illi l-koll bilna hawnhekk li kellha tkattir ekonomiku li minnu gawda kulħadd għaliex li kieku stess kif għadlek Malcolm il-Partit Nazzjonalista ma kienx ikun f'pożizzjoni li jagħmel il-proposti, allura naħseb hemm aċċettazzjoni li kien hemm tkabbir ekonomiku u li dit tkabbir ekonomiku illum irid jibda jinżel iżjed fil-but tan-nies b'kull mezz u b'kull metodu li wieħed jista' jaħseb. Xi jfisser da? Ifisser illi dak kollu li jagħmel il-partit fil-gvern kien tajjeb, ifisser li kull kritika li saret min-naħa tal-Partit Nazzjonalista tul dawn l-aħħar 13-il sena li ma saritx tul din il-kampanja kienu kollha ħażin u mhux ovvja li hemm mhux dan huwa il-proċess demokratiku li għandu jkollu kull pajjiż, mhux dan huwa proċess demokratiku mhux għalhekk ukoll issir kampanja għax kieku ma ssir kampanja xejn wieħed imur jitfa' l-vot lata u nkunu solvejna l-problema għalkemm nafu li għandha problemi loġistiċi. Din il-kampanja naħseb jien uriet 3 affarijiet partikolari. Illi biex inti tista' tkompli tmexxi pajjiż u kemm hu kbir il-pajjiż u kemm hu żgħir il-pajjiż, irid ikollok ħiliet. U daw il-ħiliet mhumiex ħiliet normali biss illi jista' jagħmilhom kulħadd mingħajr m'għandek kompetenza wkoll fihom. Chris semma il-Ministru tal-Finanzi. Illi il-poplu naħseb jien iħossu sigur li għandek Ministru tal-Finanzi li qed imexxi ekonomija tajjeb. Għandek Ministru tal-Ekonomija, għandek il-Ministru oħrajn ma rridx noqgħod insemmi, semmejt lilu għax semmih Chris. Ġifieri għandek track record u għandek kompetenza. U għandek ħiliet li wraw li setgħu imexxu l-pajjiż f'ċertu direzzjoni. Issa tista' tikkritika din direzzjoni, mhux ovvja li tista' tikkritika, imma ma tistax tiċħad li tkabbir ekonomiku qiegħed hemmhekk mhux għax biss nibbażaw fuq l-ekonomija, Clyde, għax l-ekonomija mhux kollox imma parti importanti
U fuq dan naqblu wkoll. Għaliex? Għaliex mingħajr tkabbir ekonomiku u dan irridu nifhmuh darba l dejjem, mingħajr tkabbir ekonomiku ma nistgħu nagħmlu l-ebda proposta oħra. Isek raġel tal-familja tixtieq li l-familja tmur vaganza, imma kif ħatmur il-vaganza kinti m'għandekx il-flus biex tuħu l-familja l-vaganza tiegħek. Ġifieri dawn huma affarijiet bażiċi. U allura fl-opinjoni tiegħi din l-elezzjoni ħatkun ibbażata aktar milli biss fuq il-proposti hija fuq il-kompetenza u l-kredibilità. Issa min it-tnejn irnexxielu jiġbed l-aktar kredibilità. Naħseb din il-mistoqsija li ħankunu qegħdin inwieġbu. Okej, Clyde, l-aħħar kelma lik. L-ħin, Chris. L-ħin, Chris, su. Seba' u nofs kważi. Fimni, jiena. Asna ġardantikom kelma finali li l-kom it-tnej. Clyde, l-aħħar kelma tiegħek. La, badna l-ekonomija, ktidu nekonomizzaw, tibidjaw. Għed istamela. Mela, li kontek najt, meta najt isma mux l-ekonomija biss, fis-sens li hemm aspetti oħrajn li huma importanti, mhux kwestjoni biss ta' Malta, ġifieri. Dejjem li repetih dejjem tal-argument ta' recognition u mhux ikun xi ħaġa oħra, ġifieri. Ħansemmu waħda insek taqbil xi jew le. Ma jinsemmu waħda fatwali hawnhekk. Jiġifieri meta tiddiskuti l-kaċċa mhux l-ekonomija tkun. Dak li kontek ngħidlek, hemm issues oħra għaddejjin. Hemm issues oħra għaddejjin hemm isfel. Meta kien hemm issue tal-basis ma kienx l-ekonomija. Mhux hekk. Tifhimni? Ġifieri hemm affarijiet oħra l għaddejjem paralleli u allura hemm realtajiet oħra pockets. L-ekonomija ħatolqob xi tal-gulan. Imma ħafna pockets illi jkunu qegħdin jolqtu. Naħseb li dik ikollha sens ta' importanza. Magħha li tolqot il-kulħadd u semmit mhux ma semmit, ma mbagħad nerġgħu naqgħu fl-argument ħafna drabi ta' ċifri, mhux l-argument qed ngħid bħala kampanja. Itlaqna biha qisna mbagħad intesit ftit along the way, il-quality of life. Jiġifieri illum din hija xi ħaġa li l-istess tara kull pajjiż barranin, jiġifieri meta tibda jkollok fil-bidu tibda titkellem isma' fuq il-bżonn ta' dħul diċenti u ħaġa oħra, ma mbagħad wara li tilqu dawk il-valuri materjalisti, dejjem mhix valuri post-materjalisti illi inti tkun. U aħna għall-grazzja tal-lex tirid ngħidu wkoll. Li suq titkellem li. Għax barniet. Għax inkellem ma jmux jaqbad xi ħadd aħjar insomma li dal-pajjiż tul is-snin kiber ħafna. U allura qed nibdew rakkesu anke nitkellmu fuq affarijiet oħra, fuq l-arja, fuq spazju, fuq trasport, u dawn l-affarijiet kollha li jistgħu wkoll jolqtu jew le. Huma kollha suġġett importanti, pockets differenti u kalbħalbu. Biex inkun ngħid kollox, xorta huwa importanti jekk hemmx deficit kbir jew le, xorta importanti illi id-dejn ikun sostenibbli li jkun hawn full-time employment, però hemm ħafna affarijiet oħra illi wieħed irid jitkellem fuqhom. U forsi ma nafx, tajli kważi jariżijiet tajt, minix konvinti tista' titkellem fuqhom mod razzjonali ħafna waqt kampanja elettorali. Jiġifieri ċertu direzzjonijiet kważi aħjar testrapolhom minn dik il-kampanja. U allura biex allura nibqa' konsistenti anke jekk nkun qed nirrepet ħafna ma dak li bdejt u nerġa' naraq bih, jiena naħseb li ħanerġa' tkun kwistjoni ta' feeling. Jien minn daw iż-żewġ mexxejja ħajtini dak il-feeling u s-serħan tal-moħħ illi jinsa nimxil qudiem. Min huwa minn dak it-timijiet li jinsa jserraħ li rasi illi mhux inkun fid-dinja ideali, imma nista' nkun ftit aħjar milli jien. Ħankompli nagħmel il-pass li jmiss. U naħseb li n-nies is-sib li ġej jitolbu tagħhom fuq dan l-aspett. Kemm inna hello Clyde dal-programmi, Clyde, Silvio, Melkim u Chris, grazzi tal-inqattu mara kontu l-aħħar mistiedna kif qegħdin noqorbu lejn it-tmiem tal-kampanja elettorali, nfakruklhom l-aħħar ftit sigħat biex jinġabru dawk il-voti mis-sara tal-voti naxxar. Jekk għadhom ma nġabrux, jekk li għax ġbartu ħedin usbabli jew mass meeting naħa jew mass meeting in-naħa l-oħra, skont Melkim u xek għax ħafna nies nisdwar. Sfortunatament illum ma stajniex nagħmlu mill-kollegamenti minħabba problemi tekniċi. Aħna xorta minnhomx ħadd iħirsu minna għaliex ħanerġgħu nkunu magħkom malli jalqu il-votazzjoni u allura nhar is-sibt fil-għaxija nerġgħu nkunu fil-kumpanija ta' xulxin. Imma grazzi lill-mistiedna kollha li ġew dax-xahar. Kemm ma' break minna. Ħala tuħom break ta' ġurnata żgur. Grazzi lill-mistiednin kollha li jagħmlu ħrithom biex ġew anke fuq il-programm tagħna jwasslu l-opinjonijiet tagħkom kalilkom it-telespettaturi u grazzi ovvjament it-tim ta' produzzjoni u tim tekniku illi sapportjawna ta' kuljum. Is-sera ta' tajba l kulħadd narawkom nhar is-sibt fil-għaxija.
Ir-razza tal-Golden Retriever m'għandha bżonn l-ebda introduzzjoni. Mal-Golden Retriever hija razza popolari ħafna u kulħadd iħares lejhom bħala wieħed mill-isbaħ jew wieħed mill-aqwa klieb li jeżistu. Illum magħna ġibna l-Himalayan. Il-Himalayan huwa l-qattus Persjan. Is-sigurtà fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta nhar il-ġimgħa wara l-aħbarijiet. Dejjem ġej u dejjem sejjer. Il-port tal-Marsa minn dejjem kellu storja twila. Is-suċċess ta' port bħal dan huwa l-effiċenza. Kull ma jidħol ġo terminal kollox ikun ċertifikat jew mant engineer jew mant assoċjazzjoni. Forsi il-fatt illi kulħadd jaf x'irid jagħmel dik li tgħinha ħafna. Harbour Life, is-sibt fil-5 ta' wara nofsinhar fuq TVM Plus. L-Environmental Protection Unit jew kif hija magħrufa bħala l-APU hija sezzjoni li tinvestiga każijiet marbuta mal-ambjent. Iżda meta persuna iċċempel fuq 119, x'inhuma l-każijiet illi jistgħu jiġu investigati? Wieħed mill-aktar reati komuni li ninvestigaw aħna bħala skwadra l-APU huwa fil-fatt ħruq ta' nar jew f'żoni protetti jew nkella fejn hemm maġġar. Huwa importanti li jekk persuna jew grupp ta' persuni sejrin jagħmlu xi avveniment, piknik, barbecue f'xi żona partikolari, l-ewwel ħaġa jaraw jekk hemm bżonn permess tal-kunsill lokali u t-tieni importanti illi jekk ser qabdu xi nar, l-ewwel ħaġa ma jkunx taħt is-siġar eżatt, jaraw illi fil-madwar m'hemmx ħaxix niexef illi f'każ illi n-nar joħroġ mill-kontroll jkun jista' jinferex ma' dawk l-akwati u joqgħod attent li dejjem ikun prudenti fejn jagħmel użu tan-nar sabiex ma jkunx hemm ta' periklu la għall-persuni li hemm jew u lanqas ukoll għall-akwati li jkun qiegħed fihom. Niftakru li s-siġar strejt huma kollha protetti, l-akwati hemm ħafna minnhom għandhom protezzjoni għolja, ġifieri importanti li persuna joqgħod dejjem attent ta' fejn se jqabbad in-nar u anke jekk ħajarmi xi ġamar jara fejn ħajdisponi minnhom. Każ li persuna jkun għaddej minn x'imkien u jara każ ta' ħruq ta' skart li qed jinħaraq illegalment, huwa importanti li jċempel 119 jagħti informazzjoni kemm jista' jkun korretta lill-uffiċjal li jkun qed jirrispondi t-telefonata u jagħti ħaġa il-lokazzjoni jekk hemm xi ħaġa l-argument jekk hemm x'kappella fil-viċin jew jekk hemm xi bini li jista'
jgħin ukoll il-pulizija li jmorru mill-ewwel fuq il-post mingħajr ħela ta' ħin u hemmhekk ikunu jistgħu jkomplu bl-investigazzjonijiet tagħhom.